Hemm bżonn li l-Gvern jagħmel investiment akbar ħalli d-dilettanti tal-motorsport ikollhom fejn jgawdu d-delizzju tagħhom. Dan qalu l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara fil-wirja ta' karozzi klassiċi fil-fost tal-Imdina. Nasab organizzazzjoni sabiħa, jekk ma nisser żball illa xi 9 snin għaddejja din u jista' jkun hemm iktar żvilupp, naħseb il-motorsport f'Malta hija xi ħaġa illi hija impressjonanti u ħafna dilettanti li għatu enerġija, passjoni, ħin. U naħseb il-Gvern għandu l-obbligu li jipprovdi faċilitajiet għajnuna għal-min qed mhux biss jieħu pjaċir imma jagħti pjaċir. Fil-wirja li issa daħlet fil-11-il sena tagħha hemm 67 karozza, bl-eqdem waħda tkun Bugatti T35 tal-1924. Karozzi oħra li hemm eżibiti jinkludu modelli tat-tip Ferrari, Porsche, Austin, Rover, MG, Bentley, Datsun, Honda, Triumph, Fiat u Mercedes. Kull karozza fil-wirja għandha l-istorja partikolari tagħha. Waħda tat-tip Ferrari u li hija l-unika waħda eżistenti tal-mudell kienet instaqet f'tellieqa tal-1969. Biex eżatt wara t-tellieqa insterqet u kien biss madwar sena ilu li din reġgħet instabet f'garaxx u nxtrat mis-sewwieq oriġinali tagħha. Tul din iż-żjara Adrian Delija kellu wkoll opportunità ma' għatte persuni preżenti li jdur dawra f'karozza tat-tip Rover tal-1935. Għal din iż-żjara Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Parlament David Agius u mis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley.